25 sena ilu Ron ġie jgħix Malta. Bħala żagħżugħ Olandiż ħassu xi ftit ħuta barra mill-ilma għax ma kienx jaf il-Malti. Jirrakkonta mumenti ħelwin li kien ikollu ma tal-ħaxix. Meta kont imur nixtri u nkellimhom bl-Ingliż, kienu jżommu ftit iżjed milli n-nies li kienu jitkellmu bil-Malti u għalhekk għad speċ tal-leħi ma jistax ikun rrid nitgħallem il-lingwa biex għall-inqas nħallas prezz tajjeb mhux bloli. Tallem il-Malti għax għamilha mal-Maltin mingħajr ma qabad ktieb bidu. Ron illum huwa stilista tal-moda u għandu negozju tal-ħwejjeġ f'Malta. Jistqar li l-Malti għenu jitgħallem lingwi oħrajn. Taljan bdejt nifhmu iżjed u anke Spanjol. Ġifieri naħseb il-fatt li jien kont diġà nitkellem bl-Ingliż, Olandiż u mbagħad żidt lingwa oħra għamel li iktar faċli biex nifhem lingwi oħrajn. Ermira Tartari Bonnici hija Albaniża li ġiet Malta 18 sena ilu biex tistudja. Illum infermiera u tgħallem fl-Iskola Medika tal-Isptar Mater Dei. Tajt li l-Malti kien essenzjali biex tikkomunika mal-pazjenti. Meta nagħmlu training għan nursing għall-infermiera trid tkun ħafna mal-pazjenti, kuljum mal-pazjenti u ħassejtu bżonjuż li biex nifhimhom huwa tajjeb li nkun naf bekk tista' tgħin aħjar skont il-bżonijiet tagħhom. Kif nafu mhux kulħadd jitkellem l-Ingliż l-isptar fil-wards, allura tajjeb li tkun taf il-lingwa tal-pajjiż. Kienet toqgħod ma' familja Maltija u mill-ewwel affaxxinat ruħha bl-ilsien Malti. Il-Malti jien m'għamilx l-ebda kors biex nitgħallmu, niftakarhom jistaqsuni kemm ilek hawn Malta u kont ilni xi 6 xhur, 7 xhur xi ħaġa u diġà kont bdejt nagħmel xi kliem flimkien fi sentenza. L-isqalli Andrea Di Vita wkoll tallem il-Malti għax għamilha mal-Maltin. Illum huwa kok u l-Malti għenu biex iżid il-klijentela. Anki ma jibnu jitkellem bil-Malti. Jgħini nasib ħafna jekk naf il-lingwa. Ma Malta differenti ġejta u 22 sena ilu u tallimtu bil-motu biż-żmien tallimtu l-Malti. L-esperjenzi ta' dawn il-persuni huma xhieda tas-siwi li l-barranin jitgħallmu l-ilsien Malti biex jintegraw aktar fis-soċjetà Maltija.